Minajr ebda mistħija il-gvern jammetti li kien gvern laburista stess li ta' ekkim sejħam il-Prim Ministru direzzjoni politika biex Pierre Fenek jagħti impjieg fals lil Rosjan Kutajjar u jibqa' ma jiġri assolutament xejn. Sosna dan id-dekan għall-Fakultà tal-Benesseri Soċjali fih dan l-Università ta' Malta Andrew Azzoppardi matul il-programm Opinjoni il-ġimgħa fil-għaxija fejn iddeskriva l-aġir ta' Kutajjar bħal ġenitur li f'nofs ta' lejl jisraq mill-karus ta' uliedu. Parti l-ixju tal-Onorevoli Kutajjar fija nnifisha. Pero juri wkoll problemi kbar ta' governanza imma fondamentali ta' kif kien jopera dal-pajjiż u kif qed jopera dal-pajjiż. Jiġifieri dan li inti jkollok il-Prim Ministru, il-Ministru bla inkwitta xejn jgħidu li aħna ta' qabbadnieh id-direttur, is-CEO tal-ITS biex itija kuntrat, da m'għandux pride. Ġiri dan jiġi istituzzjoni ma ninsewx autonoma, ġiri dinja l-ITS hija istituzzjoni autonoma funded by the government. Mela din autonoma l-operat tagħha suppost, ġiri tibda tistaqsi l-affarijiet hux. Naqbdu l-flus tagħna li nħallsu t-taxxi bħal ċwieġ tajjeb, u minħabba fek għana jiġi xi ħadd u jagħti rigalu 20,000 u 30,000 u 90,000 u 100,000 u l-awlem jisna xejn mhux xejn. Dan kollu wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Awditur Ġenerali sab illi l-impjieg ta' konsulent mal-ITS li kien ingħata lil Rosjan Kutajjar kien wieħed fażull imħallas minn fondi pubbliċi. Dan kif insista li kien hemm nuqqas assolut ta' evidenza ta' ħidma li jitfa' dubju fuq ix-xogħol illi sar. Reazzjoni tal-eks segretarju parlamentari Laburista kienet illi kieku kellha id-don illi taqra l-futur u kienet taf li 4 snin wara kienet se tiġi investigata kienet iżżomm id-dokumentazzjoni kollha. Brabta ma' din l-isqarrija ta' Kutajjar Andrew Azzoppardi insista illi mhux qed jemmen illi fl-2023 m'hemmx li kien evidenza jekk verament sar ix-xogħol imqar sempliċi email. Qalet għax ma stajtx insib id-dokumenti kollha li għandhom. Għax ma nżommx id-dokumenti kollha. Min jaħdem fuq computer u ma jżommx id-dokumenti tax-xogħol? Min jagħmilha? Għax jiena ġieli nirreferi għal dokumentazzjoni, għal memos, għal informazzjoni, għal papers, li nkunu għamilt ta' snin u snin twal. Għax għandha dil-faċilità illi inti tiġbor lura. Ġifieri jiena għandi bżonn li konvinċi għax jekk ma sibx dokument wieħed nifimax, jiena nkollu tiġrilja. Imma jekk inti tajt illi inti kellek tagħmel paper ta' konsultazzjoni, kellek tippreżenta dokumentazzjoni u ma sibtix, jiena mhux se niblaħħa, maqsun minix. Intant l-avukat Erel Kutajjar insista li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinvestiga mill-aktar fis possibbli kemm brabta mal-impjieg falsi li ngħata lil Rosjan Kutajjar kif ukoll dwar it-tliet sparijiet illi l-qorti sabet illi kienu nataw f'deals fraudolenti deals bejn il-Gvern Laburista u Vitals Global Healthcare u sussekwentament Stewart Healthcare f'tejjemiet li swow lil poplu Malti wawċi mijiet ta' miljuni ta' euro. Aħna għandna kummissarju tal-Pulizija. Aħna għandna korp tal-Pulizija. Is-sentenzi hija ċara x'ġara u x'ma ġarax f'dan in-negozju, f'dan is-suppost kuntratt. Iwa allura l-Kummissarju tal-Pulizija ma jinvestigax. Il-flus, it-trail tal-flus ma jistax isiba u jsir jaf fejn marru dawn il-flus. Andrew Azzoppardi staqsa fejn marru dawn il-flus u min huwa responsabbli għal dan l-aġir ta' sparpaljar mit-taxxi tal-poplu mixħutin fil-bwiet tal-qalba. Fex jatem marru dawn il-flus? Iġifieri, mela ma marrux fl-isptar, ma marrux fl-arranġamenti tal-isptar. Oraj, torta dak, torta l-ħor mux torti għaj. Isna fil-ground tal-futbol ekkonu namlu, it-tilu ġosa għajħ, un bat taħrab tiġra li ma jrakx referi. Ekk isna. Imma jien dak il-flus, dak l-autogol, min għamlu? Dawk il-flus, fejn edin? Fejn edin? Għalix dawk flusi, anki tal-Onorevoli Rosjan Kutajjar, dawk il-flus, fejn edin? Dawk il-flus li qed jittieħdu minn taħt idejn meta qed jixtru l-liċenzja u jew ma nafx ix-xetenet jagħmel. Fejn qed imorru dawn? Fil-waqt illi l-kap tad-Dipartiment tal-Politika Pubblika fih dan l-Università ta' Malta Mario Thomas wassal l-saħaq li dan il-pajjiż jinsab fi kriżi politika u sostna li għall-ewwel darba fl-istorja parlamentari Maltija kandidat issa indipendenti ingħata din il-kundanna mill-Awditur Ġenerali. Fil-waqt li insista il-pajjiż għandu bżonn bidla fil-mentalità u risposta qawwija kemm il-gvern
kif ukoll mill-oppożizzjoni. Wasqar li l-politiċi għandhom paga miżera responsabilitajiet li għandhom fil-waqt li insista li f'pajjiżna għandna marda kronika fil-governanza. Intant, Andrew Azzopard insista li preżentament il-Partit Laburista jinsab maqbud fi ġlied intern fost id-deċiżjonijiet li ħaru Bertabela u nuqqas tagħhom, fost l-kemm sejħa minn Azzopard stess it-tug of war bejnu u bejn ta' qablu Joseph Muscat.